F'diskors waqt il-Masreli fiż-Żurri, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela innota d-differenza netta bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista waqt li l-Partit Laburista nieda il-manifest elettorali għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew imsejjes fuq 10 prinċipji favur Malta l-ewwel, il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech baqa' bla proposti u ma ppreżenta xejn. Manifest m'għandhomx, però pjan għandhom, pjan kattiv biex ikissru l-ġid illi qegħdin noħolqu flimkien min kollox se jagħmel fil-ġimgħat li ġejjin biex jarana mifrudin ixewwex, jipprovoka, jinstiga, iddaħħal il-qtieħ il-qalb. Hawnhekk il-Prim Ministru semma kif din il-ġimgħa l-Oppożizzjoni u l-establishment fih dana għamlu żewġ protesti fejn attakkaw lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali. Innota aġirt oppożizzjoni li taħdem kontra Malta bħalma għamlet sa ftit tal-jimilu li tikteb lill-Bank Ċentrali Ewropew kontra il-Maltin. Intant b'differenza Dr. Abela sostna kif fl-aħħar jiem l-ekonomija Maltija ingħatat ċertifikat pożittiv b'Malta l-aktar li se tikber ekonomikament fl-Ewropa filwaqt li ġew korri vedut il-fuq it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Fiż-Żurri, il-Prim Ministru sostna li l-ġimgħa li għaddiet kienet ġimgħa ta' ħidma ferm importanti bris pajjiżna. Hawnhekk semma it-tħabbira ta' 6 miljun euro investiment fin-nies li jeħdu servizz aktar maraj tal-IVF fil-privat għal ftehim kollettiv li jolqot 7,000 ħaddiem f'livelli tekniċi fis-settur pubbliku għal prinċipji importanti li ġie milquh tajjeb waqt żjarat li kellu l-Prim Ministru dak ta' equal pay for equal work. Dawk huma r-riformi li jtuni l-enerġija biex nibqa' naħdem bis-saħħa ta' kuljum.